B'udjenzi li f'xijiem ilaħqu l-50,000 persuna, One News reġa' kiseb riżultati pożittivi fl-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir biex fil-ħin tas-7:09 One dejjem ikun l-aktar stazzjon segwit mill-istazzjonijiet kollha. Bħala medja One għandu udjenza doppju ta' Net News li f'xijiem jaqbes il-11,000 telespettatur bi ftit. Fil-fatt, fil-waqt li l-medja ta' One News matul il-ġimgħa hija ta' madwar 40,000 persuna, dik ta' Net News hija ta' 22,000. Fil-waqt li laqa dawn ir-riżultati b'sodisfazzjon, il-kap ta' One News Aleander Balzan qal li hemm aktar x'jista' jinkiseb u fil-ġimgħat illi ġejjin One News mhux biss ser isaħħaħ it-tim, iżda se jnidu wkoll proġetti ġodda. Is-suċċess tat-taqsim aħbarijiet kien biss wieħed minn dawk miksuba mill-istazzjonijiet One. B'One Radio jerġa' jikkonferma li huwa l-aktar popolari mas-semmija Maltin. Fil-fatt l-udjenza medja ta' One Radio hija ta' 18.4%, segwit minn Bay Radio bi 17%. Radio 101 għandu udjenza ta' 8.1%. F'dak li hu televiżjoni, One baqa' l-aktar stazzjon privat segwit. Jaddih biss l-istazzjon nazzjonali li mit-taxxi tal-poplu jingħata l-miljuni ta' euro fis-sena, bilan li jkun jista' jiġbed lejh ċertu produzzjonijiet. L-udjenza medja ta' One hija doppju dik ta' Net Television. Id-drama baqgħet l-aktar favorita fuq l-istazzjonijiet Maltin. Ħafna minn dawk intervistati isemmu produzzjonijiet ta' drama meta mistoqsija isemmu programmi favoriti.